Meta kont iżgħar kellna grupp jgħidulu tan-numri. U konna noħorġu fit-toro u niftakar qabel ma konna nibdew protesta kien ikun hemm mijiet u ġieli anke eluf ġifieri ta' nies. Konna waqt kont ġibu dil megafon u hekk kon ngħid isħaħom nimxu min għandu xi affarijiet li huma violenti jekk jogħġbu armi u hekk ġifieri. Xi ħadida jew x'inhi. Serra tizzju hekk. Konna niteddu mal-art u nitolbu biex jitilqu, kienu jitilqu, ġilli tilqu 100 per eżempju, biex ma jkunux maħna. U għana kon naqlaw xebate, sew ġiviri, pero ma konniex nirrispondu. Anka dik konna niprofaw namlu, mux faċli, Ġiviri tamelek ovvijament għax jibdew jituk bil-lembubi u bil-gasta dmuħu, imma mux li it-tih daqqa. Ġili kienem xaħat minnkom li ferra serjament, daħlu kontat li l-istoria tal-bahrija, meta kisru saqaj. Mela. Dakka tal-bahrija kienet illi aħna konna niprofaw nkunu fuq ix-xandir, daw xandir għatma kienu jġibu xejn li namlu aħna. Protesti enormi u xejn. U konna edna ktibnilhom ma tawx kasna, sibna program live li kien jismu Bonġu Malta. Il-baħrija kienet isir, morna mek, dak iż-żmien dakinhar ma ħadniex eluf għax kienu kontrollabbli 100, għamilna rehearsals ta' kif kelli suffara, kollha kellhom karta strazza ngħidula rridu xandir ħieles u kif jien nara li qegħdin live insaffara u daw joħorġu l-karta strazza. U l-ewwel morna saqsejnieh il-preżentatur u għalinna mimli għandnu kemm ngħidu xi ħaġa qed jistelmu n-nies u hekk. No mimli. Daruna miegħu, jiena ngħid li għadin live fa' saffar toħriġina u bdejna aħna rridu xandir ħieles. U bdew jipprovaw jaqtaw jerġa' jiġi l-istampa aktar ħaġa ġifieri. Taf inti dak il-ħint sfixker. Naħseb konna milna xi nofs minuta on air. Imma kif qatt mbagħad ix-xeba li qlajna konna ġifieri. Kienet xeba. Ma kif ngħidu xeba l-baħrija, speċa min kien qiegħed il-baħrija? Għax kombinazzjoni kien hemm każin tal-Labor. Sewa. U dak iż-żmien it-tax kienu ġifieri nies tal-Labor, ġifieri jiena għamilt intervisti wara, it-tax kienu jmorru mal-pulizija u jażlu l-armi. Daw kienu jsawtuna it-tax ġifieri. L-armi tal-pulizija. Għalhekk għall-Frezza tabel biċċa xogħol kbira ħafna li neħħal violenza, ġifieri neħħal daw in-nies, kienu jagħmlu li jridu. Ħadd ma jistalihom ġifieri, iż-żejtun u l-mass meeting taż-żejtun jagħmlu li jridu. Għat ma jkellimu. Anarkija totali, ġifieri. Inti għalfej kont tħoss li tirrebella kontrija din is-sitwazzjoni. Imma mhux kulħadd. Forsi għalik tiġik naturali, però jekk insaqsi ruħem barra, naħseb inti tkun il-1% li tgħidli ovvja li niġġieled. Ħaddieħor jgħidlek u le jifhem jien għandi ġob, għandi tfal, u le jien għandi aspirazzjoni oħrajn, tipo kelli l-George Tabone hawnhekk tal-Greb. U għalli dawk l-affarijiet ħallihom għalik u l-Peppi jiena. U dik il-mentalità tipprevali ħafna, għalhekk qed nistaqsi. Ekku. Le ngħidlek, għaliex inti kif jista' jkun tkun tgħix ġo pajjiż fejn il-kummissarju tal-pulizija joqtol il-xi ħadd id-depo u jarmih ġo jidħal qormi. Ħafna nies dik iktar raġuni mhijiex okej. Assolutament mhijiex okej. Kif qed ngħidlek li għal ħafna nies iktar raġuni li jgħalqu x'ħalqu ma x'joqtolni l-kummissarju. Eżatt, le, ma dik naħseb dak huwa ma nafx. Dak huwa fakka, dak huwa kodardja. Għax il-verità hi li meta toqgħod kwiet. Meta tiġri lilek imbagħad kun hemm miskiet tan-nies li ġralhom qablek. Dik il-verità. Ġifieri inti ma tistax tkun ġifieri neutrali, kellek persuna u barra għalt li tisma' ngħid neutralità da fiċ-ċimiterju vera ġifieri. Li tkun neutrali hija kompliċità li ma tgħid xejn. Ġifieri jien naf għandi dal-ritratt tara pereżempju nsibu. Dit-tifla Lucien. Din kienet ġol baħar, ġobot, tajjeb, qed jitolbu jiċemplu l-Gvern Malti biex isalvhom. Dik kienet bilanċ. Qed tmut bilanċ. U Madonna ma jirrispondi ħadd. Dik se jagħmilha fis-smi l-Gvern ma tarax. Fis-smi noqgħod kwieti ġifieri. Di mietet bilanċ. Niftakar l-Arċisqof minna protesta kien qal l-aħħar kliem ta' Lucien kienu l-kliem ta' Ġesu Kristu. Għandi laċ. U mietet. Sturdiet fil-verità. U mbagħad ġie helikopter, preda jħodha biex joħdu għall-isptar u fuq il-helikopter mietet. U l-Ministru Bajrin Kamilleri
Tajjeb, ma nsellimlux minnaw. Qal fil-parlament, isma mux vera ta' li jgħid Peppi, ma mettiċ Malta di. Għax kienet fuq il-helikopter. Aħna għatilni għamela, mux jiena, ma. Issa jien nemmen li min jibqa' Meta tisma' skuża bħal dijek, mux Malta mietet fuq il-helikopter. Nibda ngħid imma possibbli qed jitkellmu fuq tifla. U da Biden kamil għana bat mar il-Pride u għamil diskors u għal aħna niddefendu l-kulħat, għax ma defendejtiex di. Għax ma mux għed t-defendi l-dak li għed t-bat l-ura. Dawka, orrajt tista tamel kontrihom u di l-falsità u din hija l-ipokrazija u xieġifiri ġi ċanda nqasdi. U mux di biss, ġi intervistajt fajla li kienet qabel, għax kienu jidħlu qabel, fint ġiet stuprata ġifiri l-Libja f'9 xhur kull-jum. Kull jum ġiet suprata di. Intervistajta buċċa mikxu fil-lum ners taħdem il-Mater Dei di. Il-lum ma titħolx dik. Il-lum jibatu għalura. Fismek jibatu għalura, jew fismi, jew fisa minn nis li qed jarawni, kif nistgħu naċċettaw. Illi nibatu lura nies il-Libja fejn hemm gwerra. U fejn hemmhekk jien kont hemm trattati ta' żibel. Litteralment, jiġifieri, jgħidulhom biex jagħmlu xi ħaġa ma jagħmlux jisomtuhom bil-misħu. Wiċċhom, rajthom bajnejja daw jien jiġifieri. Jon kella għaddejjin ma' grupp ta' studenti, da kullħat ġifiri bil-Kalashnikov, kullħat ġifiri bil-xismu, u għaddejjin bil-sede, da' għaddej jiswet, u da' se jispararu, se joqtlu meħdejja, Għetu, no, ġebesi, għalli dakħat ma jafli uħajr, għallu għatoqtlu. Għalli supposti għat fuq il-Ferrant jġilet, da kienet supposti jġilet kontra Gaddafi għallura, għax għalihom skjafi, fimt, ebed jgħidulhom li hu skaf il-fatt. U hekk jittrattaw ġifieri. Rajt ħalġu ħabsijiet pereżempju l-Libja fejn ma tistax la toqgħod bil-qiegħda u laqas bil-wieqfa. U dlam ċappa. U dawn kienu jitfgħuhom hemm ġifieri. X'inhu jimmotiva pereżempju f'dal każ, x'immotiva lill-Istat Malti biex ma jilqaħiex, biex ma jitjiex l-ilma? Għax mbagħad konna l-gvern jgħod jgħid lin-nies illi daħlu inqas immigranti għaw Malta, mhux hekk jgħid il-gvern. Li daħlu inqas immigranti. Ovvjament ma jgħidx il-gvern huwa. Li f'daw l-10 snin li ilu fil-gvern ġab iktar minn 100,000 persuna li mhumiex immigranti. Mhumiex eżajlhom, mhux qed ifittxu l-ażil Le, jiġibhom jiġu ġifieri b'mod jimportom biex il-kelma jimportom ukoll anke keraw li timporta bniedem, imma fil-verità qed jagħmlu. Ħafna drabi jimportaw nies u tiskantu ġifieri il-partit li suppostu huwa tal-ħaddiema. Mhux hekk, qed iġib ħaddiema biex jiġu trattati, ħafna minnhom mhux kollha ma rridux ġeneralizzaw, ta' skjavi, sterament skjavi moderni ġifieri. U biex ngħidu kollox. Uħut ftit vera mill-Maltin qed jagħmlu hekk biex niftehmu. Ġimiet iżhom 14 ġoflet ta' erba' dak Malti ju. Mela tlaqna.